Jekk bħala poplu mhux se nagħmlu xi ħaġa, pajjiżna se nitilfuh u se jispiċċa maħkum minn klikka korrotta li diġà ħatfet l-istituzzjonijiet. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia f'opinjoni li ġiet ippubblikata mis-Sunday Times fejn itenni li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna fallew. Adrian Delia jagħmel referenza partikolari għall-abbozz tal-Manival, test tal-Kunsill tal-Ewropa li l-Gvern falla minnu. Iż-żjara ta' dawn l-esperti barranin f'Novembru li għadda ma kienitx sorpriża. Ir-rapport janalizza x'qed jagħmel il-Gvern biex jiġġieled l-evażjoni fiskali u l-ħasil ta' flus u kien propju hawn li Kastilja, skont ir-rapport preliminari, falliet. Jidher li dan kien il-ħames rapport tal-Manival fuq Malta. Mit-testijiet ta' qabel pajjiżna mar dejjem pjuttost tajjeb. Mhux l-istess jista' jingħata għal dan l-aħħar rapport li t-Times rat kopja tiegħu. Adrian Delia jfakkar li jekk dan ir-rapport ikun konklusiv il-Gvern ikun poġġa lil pajjiżna fi blacklist u dan jaf ikollu riperkussjonijiet anke fuq il-banek Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista isostni illi quddiem dan kollu il-Gvern Soċjalista Malti moħħu biss biex jirreklama lilu nnifsu u biex jidher sabiħ fil-mezzi tax-xandir. Adrian Delia jfakkar kif mal-mument illi fih beda jattakka l-Gvern fuq il-korruzzjoni, Kastilja bdiet manuvri sabiex tattakka lilu u hawn insista li bħalissa mhux qed ngħixu fi stat demokratiku. Għalhekk kif isser il-kap tal-Partit Nazzjonalista rridu nagħmlu minn kollox biex insemmaw leħinna, inkluż bil-vot tagħna, għaliex jekk ma nagħmlu xejn se nitilfu lil pajjiżna darba l dejjem.